Għall-ewwel darba Golden Bay ingħaqdet ma' 9 bajjiet oħra u ingħatat il-Blue Flag, ċertifikat ta' kwalità li jingħata mill-International Foundation for Environmental Education li f'Malta hija rappreżentata minn Nature Trust. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-istess bajja, il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis preżenta dawn l-10 bnadar blu u rikonoxximent għal 2 bajjiet ta' kwalità u 6 bajjiet immaniġġjati. Meta wieħed iqabbel in-numru ta' Blue Flags mad-daqs ta' pajjiżna, isib li Malta tinsab fir-raba' post fost il-pajjiżi li japplikaw għal din l-Eco Label prestiġjuża. Il-Ministru Zammit Lewis saħaq li rridu nibqgħu ninvestu f'dan il-qasam sabiex inżidu n-numru ta' żoni għall-hawn li jkunu jistgħu jtajru il-Blue Flag. Dan għaliex it-turist ifittex post sikur u għalhekk il-fatt li aktar bajjiet jiġu ċertifikati bil-Blue Flag iserħilhom rashom li l-bajja li ser imorru fiha hija waħda sikura, nadifa u fuq kollox tilqa' lill-familja kollha. Din it-tina qabża fil-kwalità li qed naħdmu għaliha u għall-viżjoni ta' dal-Gvern li tfisser mhux biss kwalità għal dak li huma it-turisti li jiġu f'pajjiżna però huwa tajjeb minnu nnifsu. Qed naħdmu wkoll fuq accessible beaches issa li persuni li għandhom xi tip ta' diżabilità wkoll jistgħu jużaw il-bajjiet tagħna. Il-Ministru għat-Turiżmu temm jgħid li l-bajjiet f'pajjiżna għandhom rwol importanti ferm fis-settur turistiku u kull riżultat pożittiv li jinkiseb f'dan is-settur apparti li jagħti spinta lill-ekonomija ta' pajjiżna jgħabbil il-pajjiż b'aktar responsabbiltà biex mhux biss inżommu dak li għandna iżda naħdmu biex nibqgħu kompetittivi.